Nirrikonoxxu bisħieħ l-isforzi ta' Malta fil-qasam tal-immigrazzjoni u konxi li Malta wkoll qed iġġor il-pis tagħhom. Qal il-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Awstrija Alexander Schallenberg waqt konferenza tal-aħbarijiet wara diskussjonijiet bilaterali f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti Evaris Bartolos qal kif Malta u l-Awstrija tnejn jinsabu mal-ewwel 10 pajjiżi għalkemm jilqgħu immigranti irregolari ras għal ras u għatenna kif issa jmiss lil pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea biex joffru s-sosten meħtieġ sabiex tinżamm il-paċi fil-Libja għal ġid tal-poplu Libjan. Dan wara li bosta pajjiżi Ewropej nnotaw kif is-solidarjetà fir-relokazzjoni ma waslitx. Toroq oħra huma li naħdmu mal-pajjiżi mnejn jitilqu mnejn jgħaddu biex dawn ma jiġux, wieħed jaħdem biex ikun hemm kummerċ ġust ħalli jinħoloq il-ġid u x-xogħol fil-pajjiżi mnejn jitilqu. Sadattant ngħinu lil pajjiżi mnejn jgħaddu f'dal każ il-Libja biex tikkontrolla u tieħu ħsieb il-fruntieri li għandha mal-Afrika. Il-Ministru Awstrijak Alexander Schallenberg stqar kif huwa jaqbel kompletament mal-pożizzjoni li tieħu Malta f'dan il-qasam, dan kif irrikonoxxa li pajjiżna dejjem għamel il-parti tiegħu biex jerfa' l-pis relatat mal-immigrazzjoni. Għalhekk hemm bżonn li l-Gvern Libjan jingħata s-sosten meħtieġ sabiex iħares il-fruntiera tan-nofsinhar tal-pajjiż li hija totalment esposta traffikar tal-bnedmin u għall-kriminalità organizzata. Fil-konferenza stampa ma' tmiem id-diskussjonijiet bilaterali, Schallenberg awgura lil Malta wkoll għal mod ta' kif tul il-pandemija amministrat is-sitwazzjoni sabiex kienet l-ewwel pajjiż li laħaq l-immunità għal COVID-19.